Il-Prim Ministru Robert Abela jew miżinformat jew qed jikdeb. It-tnejn filgħodu fuq l-adba tal-qorti Abela gideb b'mod mill-aktar sfaċċat brabta mar-reklami li der għal aktar minn darba fuq il-PBS lejlet il-budget fejn il-mexxej tal-Labor qal li hu fem u sema lill-poplu li issa jrid jimxi għall-ekonomija ta' kwalità u mhux ta' kwantità. Minnu fih, il-Partit Nazzjonalista kien fetaħ proċeduri legali l-qorti minħabba żbilanċ politiku fuq ix-xandir tal-Istat. Mistoqsi minn Net News jekk fil-fema tiegħu dan kollu kienx illegali, Robert Abela gideb li dan l-istess spot ixxandar fuq Net Television meta wieħed jista' faċilment jivverifika li dan mhux vera kemm bit-teknoloġija tal-catch-up jew b'net on demand. Ar minn hekk huwa gideb illi Net Media tħallset €1,500 ta' dan l-ispot dan meta hemm korrespondenza bil-miktub illi tikkonferma li dan l-istizzjon irrifjuta li dan ir-reklam partikolari jidher fuq it-televiżjoni. Ma taħsibx imma li kien illegali dan? Ifhem l-istess spot ġim xandar minn Net News. L-spot le. L-Net News irċiev €1,500 biex ixandar l-istess spot. Ma dak l-spot ma xandar. Ġie hawnhekk għamel mandat ta' inibizzjoni u proċeduri ta' disprezz biex jitfal ħaddiema tal-PBS. Però dak l-spot ma xandarx. Dak l-spot ma xandarx permess. €1,500 biex ixxandar. Dak l-spot però ma xandarx. L-istess waqt għamiltu mandat ta' inibizzjoni biex ma jixxandar. Dak l-spot ma xandarx Prim Ministru. Ħafna qed jistaqsu kif Abela jista' jitwemmen la darba tikdeb fuq każ sempliċi bħal dan illi jista' jiġi verifikat b'mod liberu. Il-kwistjoni tar-reklami tal-PBS ma waqfitx hawnhekk kif l-imħallef Miriam Heyman ordnat li tmexxija tal-PBS sabiex b'mod temporanju ir-reklami brabta mal-baġit jieqfu jiġu mxandra. Madankollu sal-ħadd stess ix-xandir pubbliku njora kompletament l-ordni tal-qorti. Mistoqsi dwar dan Abela għażel li jaħrab totalment milli jwieġeb. Taħseb li huwa ġust però illi kien hemm ordni tal-qorti u t-tmexxija tal-PBS injorata? Tant ismieħ ta' din il-kawża tal-PBS mistenni jsir nhar l-4, 6 ta' Novembru.